Quddiem l-imħallef Tony Abela komplit il-kawża kostituzzjonali li fetħu numru ta' immigranti kontra l-Prim Ministru u l-Gvern Malti, dan brabta ma' dak li qed isejħu trattament inuman meta 3 snin ilu kienu nżammu 40 jum fuq il-baħar il-barra mill-kosta Maltija. Waqt is-seduta ta' tlieta l-Prim Ministru Robert Abela ftaħar għal aktar minn darba li żamm sod u insista li huma nżammu barra fuq il-baħar minħabba il-Covid. Għalkemm imbagħad spiċċa xorta ammetta li l-immigranti ddaħlu Malta ftit tal-ġimgħat wara għaliex skont Robert Abela ċ-ċirkustanzi nbidlu allura seta' jakkomodhom. Dan meta fis-sajf tal-2020 il-pandemija mhux talli ippersistiet talli reġgħu daħlu r-restrizzjonijiet tal-Covid. Aktar tard f'kummenti lill-medja Abela qal li l-immigranti inżammu komdi fuq il-baħar billi fost l-oħrajn tqies li jkollhom il-bżonnijiet tagħhom ta' kuljum u l-immigranti iddaħlu l-art meta ċ-ċirkostanzi ppermettew. Waqt is-seduta ta' tlieta xedet ukoll Roberta Boħaġar li kienet kummissarju għar-refuġjati. Hija qalet li kienet esprimiet it-tħassib tagħha dwar il-fatt li l-immigranti abbord id-dajjes Maltin setgħu japplikaw għall-ażil. Boħaġar qalet ukoll kif pront daħal fl-istorja Clyde Caruana li dak iż-żmien kien Chief of Staff ta' Robert Abela. Sakemm imbagħad minn Kastilja indaħal ukoll Aleander Balzan li assigura li s-sitwazzjoni kienet taħt kontroll. Intant meta fil-qorti kien mistoqsi minn ħadd deċiżjoni li jintbagħtu l-vapuri tal-Captain Morgan, il-Ministru Byron Camilleri wieġeb li din kienet deċiżjoni kollettiva tal-Kabinet.